Matul is-sena li għaddiet il-kumpanija Enemalta għamlet telf ta' xejn anqas minn 30 miljun euro. Hekk irrappurtat il-Gazzetta Times of Malta it-tlieta filgħodu. Bil-kumpanija ma tikkummentax mat-Times meta ġiet mitluba aktar dettalji dwar dan it-telf li għamlet l-Enemalta fl-2020. Kelliem mal-kumpanija qal biss li minħabba l-pandemija u ħsarat li ġarrab l-Interconnector l-Enemalta kellha tbati minn spejjeż straordinarji. L-Aġenzija Internazzjonali tal-Credit Rating Standard & Poor's ikkonfermat ir-rating ta' BB- għal kumpanija Enemalta li huwa l-istess rating li l-Enemalta kellha fl-2019 meta kellna xenarju ekonomiku differenti minħabba li f'Marzu tal-2020 faqqet il-pandemija f'pajjiżna. Ir-rapport insista fuq il-fatt li fis-sena tal-pandemija id-domanda l-enerġija naqset b'4.5% minħabba li naqset l-attività ekonomika, speċjalment fit-turiżmu, u dan ikkawża sfidi akbar għall-Enemalta. Sissa l-Gvern għadu ma ta' ebda spjegazzjoni jew raġuni speċifika għaliex l-Enemalta spiċċat b'dan it-telf ta' miljuni. Dan meta l-Enemalta tfisser il-ħobża ta' kuljum għal għexieren ta' familji Maltin u Għawċin. L-accounts tal-kumpanija s-sena 2019 għadhom iridu jiġu ippubblikati.